Il-kwartieri tal-irġiel fiċ-ċentru terapeutiku tal-komunità ta' San Blas ingħata dera mill-iktar moderna u inklusiva għal residenti li jgħixu fih. Dan wara proġett ta' tisbieħ u riġenerazzjoni mill-Caritas b'fondi miġbura mill-Fondazzjoni Marigold u bl-appoġġ finanzjarju tal-Bank of Valletta. F'konferenza li matula ġie inawgurat dan il-post li għall-aħħar 30 sena offra ken u paċi għal bosta li ntrigbu mill-vizzju ta' droga, intqal kif fost oħrajn is-sodod żdiedu għal 23 sabiex bekk il-binja ser tkun qed tilqa' fiha aktar nies fih dana. Intqal ukoll kif dan il-proġett li ħaftit inqas minn sena sar wara li tfaċċaw problemi kemm strutturali fil-binja u ta' nuqqas ta' standards għal residenti. Fil-fatt id-direttur tal-Caritas, is-Sur Anthony Gatt, spjega li fejn qabel ir-residenti kienu jużaw l-istess showers u kmamar tal-banju, illum kull kamra tas-sodda fija il-kamra tal-banju tagħha. Dan hekk kif nagħta importanza lill-element ta' privatezza fil-ħajja ta' dawk li huma maħkuma mill-vizzju ta' droga. Kien hemm żvilupp ukoll fl-standards li aħna ħassejna obbligati li nippruvaw nilħqu u nimxu ma' żminijiet. Pereżempju, kena realtà ta' showers li kunu communal kollha f'daqqa, anka ċertu dormitori li b'din l-għajnuna stajna nitrasformaw il-binja fi kmamar iktar privati, pereżempju bl-ensuite li tagħti iktar dinjità u privatezza. Id-direttur tal-Caritas kompla jispjega li permezz ta' dan l-investiment, residenti li jkunu fi stadju avvanzat tal-programm ta' riabilitazzjoni jistgħu wkoll jistiednu l-tfal tagħhom sabiex iqattaw aktar ħin magħhom. Fil-weekend residenti li jkunu avvanzaw fil-programm jistgħu wkoll ikollhom tfal jorqdu magħhom. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, qalet li dan huwa t-tielet proġett li l-Fondazzjoni wettqet fiċ-ċentru tal-Komunità Terapeutika ta' San Blas. Qalet li residenti taċ-ċentru huma ispirazzjoni għall-Fondazzjoni biex tkompli b'ħidmieta biex ittejjeb il-komunità tagħna. Fit-tmiem iċ-ċeremonja saret tislima lill-ex kap eżekuttiv tal-bank Mario Malija li miet il-ġimgħa l-oħra. Ingħat li s-Sur Malija kien strumentali biex isir dan il-proġett permezz tal-impenn dirett u personali tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.